Ejjew niddiskutu imma x-xogħol irid jieqaf. Residenti u bdiewa minn Ħaddingli flimkien ma' qatt ta' attivisti mill-moviment graffiti qed jistennew li Fredrika Zoppardi, kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta, u Ejjew Ministru responsabbli mit-toroq, jiltaqgħu magħhom u jiddiskutu l-pjan għal triq li l-Aġenzija u l-Ministru beħsiebhom jgħaddu fil-lokalità. Graffiti sejħu konferenza tal-aħbarijiet wara li ftit tal-jimilu daħlu inġenji kbar f'żona agrikola u bdew iqaċtu s-siġar u jagħmlu sfreġju mingħajr ma ħadd kien avżat li kienu se jsiru xi xogħlijiet. Jidher li Infrastructure Malta trid tgħaddi din it-triq minn żona li fiha fost l-oħrajn qatt ta' siġar tal-ħarub li għandhom il-mijiet ta' snin. Residenti Dinglin qalu li huma ngħataw diversi skużi għalfejn jeħtieġ li tgħaddi triq. L-ewwel intqal li għax ma jgħaddux is-servizzi tal-emerġenza. Imbagħad għax kienet skedata. Imbagħad li r-residenti iriduha. U dan minkejja li din it-triq la impjanti uffiċjali għaliha u wisq anqas permessi. Di il-biża' tagħna li di suppost art li qatt ma tmesset. Għalfejn? Sinjal li hemm xi ħaġa behind it? U jekk ma jistgħux jgħaddu l-ambulanzi għax hekk qalu tal-Infrastructure Malta li ma tistax tgħaddi ambulanza jew inkella l-fire engine, trakk li jinżel ġol barriera blura daħal nhar it-tnejn. L-attivisti insistew li jridu jiltaqgħu ma' Fredrika Zoppardi u Ejjew sabiex tkun magħrufa ir-raġuni vera għalfejn trid tgħaddi triq minn żona li hija barra miż-żona tal-iżvilupp.